Il-lejla tajba ħbib tiegħi segwaċi tal-Kamra Sportiva, insellmilkom u nfakkarkom li qegħdin f'Xandira live, u meta qegħdin f'Xandira live ifisser li tkunu tistgħu tħallu il-kummenti u l-mistoqsijiet tagħkom dwar il-partita li Manchester United kellna kontra Reading u mhux bil-fors il-partita nnifisha biss imma forsi xi kummenti anke ġenerali li forsi tkunu tistgħu tistaqsu dwar il-Manchester United. Manchester United għelibna l-Reading 3-1 dan il-weekend, naħseb kienet prestazzjoni li kontrollajnija bħala klabb, ġifieri bħala tim, kienet prestazzjoni li ġifieri ma tantx kellhom ħafna chances il-Reading u naħseb wara li ġara fil-logħba tal-Arsenal. Naħseb kienet ir-risposta tajba illi tajna wara l-logħbi ta' Crystal Palace kif ukoll kontra Arsenal. Għaliex daw kienu żewġ riżultati li ma marrux kif xtaqna u inti fil-ħajja meta tieħu daqqa l-isfel, jew kienet daqqa l-aħħar darba ddiskrivejtu bħala panċer, imma ir-risposta kienet pożittiva. Kien hemm aspetti oħrajn ovvjament li dejjem irridu għax jkolli nagħmel naqra analiżi tal-logħba kontra Reading, ma naħsibx li tallimna affarijiet li ma konniex nafu. Ġifieri konna nafu li qegħdin niddependu ħafna fuq il-plejers eżempju bħal Varane u Martinez fid-difiża għaliex meta tara ir-replacements illi kien hemm bħal Harry Maguire u Lindelof, ġifieri il-gowl ta' Reading. Hemmhekk tista' tgħid li kien tip ta' gowl li konna naqalgħu ħafna fi żmien eżempju Solskjaer. Dawk it-tip ta' goals, ġifieri tħalla waħdu il-plejer hemmhekk u thankfully konna 3-0 minn fuq li allura ma swiex ġeni lit-tim. Però jiena affarijiet bħal dawk imbagħad inkwetawni naf li għandna skwadra ġifieri li kulħadd importanti jagħti s-sem tiegħu, però turik li għandna l-ewwel 11 li naħseb qegħdin tajjeb ħafna bħala l-ewwel 11, però mbagħad meta tħares lejn il-bankina u lejn ir-replacements forsi mhumiex kollha tal-istess livell. Dan huwa normali li jkollok bi-skwadra, ġifieri m'għandniex għalfejn nippanikjaw, u huwa wkoll sinjali għall-coach li jisma' meta se jirġi jarġa' jiftaħ bħalissa għadna fil-suq tat-trasferimenti, però naħseb il-main mhux challenge fil-verità naħseb l-iktar attività li se ssir se tkun fis-sajf. Ovvjament dak iż-żmien ikollna ftit iktar indikazzjoni dwar se jiġri, jekk se jkun qed jagħti jinbih il-klabb, jekk hux se niqbgħu bl-istess owners, jiena ngħid illi Alla ħares nibqgħu bl-istess owners għaliex għal darba qegħdin inħossu li għandna xi ħaġa to look forward to, coach bravu ħafna u nemmen li owners ġodda li jkunu lesti jinvestu fil-klabb inkunu nistgħu nilħqu tragwardi iktar ambizzjużi milli qegħdin nippruvaw għalihom dis-sena għaliex dis-sena it-tragwardi huma minimi, ġifieri li tgħid tiġi mal-ewwel erba' għall-klabb tal-United għandha tkun xi ħaġa given, ġifieri mhix xi ħaġa li jisu xi achievement kbir, jekk ħanibdew naħsbu l-isma' li ġejna mal-ewwel erba' għamilna xi achievement kbir. Ħanibqgħu b'dik il-mentalità li kellna l-opinjoni tiegħi a losers mentality u li rridu nimmiraw biex nerbħu wkoll tazzi iktar prestiġjużi. Ġifieri il-Carabao Cup naħseb hija tazza li dis-sena għandna bżonn għall-moral tat-tim, però irridu nibdew nimmiraw li nerbħu tazzi bħal Premier League u ċ-Champions League. Ġifieri dik waħda mill-punti li tallimna, ġifieri li d-difiża nafu li aħna dipendenti ħafna fuq dawk it-tnejn. Barra minn hekk ukoll ħarġet
kemm aħna wkoll inħossuh plejer bħal Casemiro li fl-opinjoni tiegħi raġa' kien il-plejer tal-partita. Ġifieri dana naħseb qed jilgħab role totalment differenti mal-United, ġifieri qed juri leadership skills li fl-opinjoni tiegħi kważi kważi huwa contender ukoll biex ikun captain tal-United bħalissa bil-mod li qed ikun ta' eżempju lil sħabu, bil-mod li dana mhux huwa just a holding player, ġifieri l-ewwel gowl il-bieraħ daħal fil-kaxxa hemmhekk kien f'mument li l-United dejna mbagħtu biex niftħu dik id-difiża tal-Reading u plejer bħal Casemiro għaliex kien ambizzjuż ta' tipiku Brażiljan illi huwa fetaħ l-iskor u dik nafu li f'logħba bħal dik meta tmur minn fuq tinbidel totalment. U 3 minuti wara raġa' wkoll skorja gowl sabiħ ġie plejsjat kien hemm deflection vera fih il-gowl, però kien gowl sabiħ ħafna li kien worth celebrating. U ma ninsewx ukoll il-gowl ta' Fred ukoll li Fred ukoll qed juri logħob totalment differenti milli kien juri fil-passat u bħala partitarji ninsabu ħafna ottomisti wkoll kif players bħal Fred ukoll qiegħed jimprovja wkoll. Rajna improvement ukoll l-Anthony, ġifieri Anthony kritikajni ħafna ġifieri ħafna dal-aħħar logħbiet, però Anthony l-bieraħ ukoll kien tajjeb ħafna, kien tajjeb ġifieri kemm fil-passing tiegħu għaliex logħbiet ta' qabel bdejt narah ħafna jagħti jew short passes jew long passes, jisu jipprova jagħmel dejjem l-istess mossi. Rajt improvement ħafna l-bieraħ fil-logħba ta' Anthony wkoll. Ġifieri Anthony naħseb Casemiro il-kolli ngħid naħseb kienu l-aqwa żewġ players fit-team. Nagħti kumment ukoll Rashford li kien ħasra li rnexxielu jiskorja il-bieraħ, però l-gowl ġie mħassar, dawn qed naraw naqra inconsistency ġifieri għaliex rajna gows eżempju bħal ta' Salah li kien skorja fil-logħba tal-FA Cup kontra l-Wolves u ġie mogħti l-gowl, però mbagħad eżempju tal-bieraħ jien ma nafx ġifieri ma naħseb kien naqra kiefer forsi kif tħassar imma qiswa qed ikun hemm inconsistency fihom. Jiena dejjem kif qatt l-aħħar darba tantx inħobb noqgħod nidħol ħafna f'daw it-tip ta' deċiżjonijiet għax kif qed nemmen li fuq staġun sħiħ id-deċiżjonijiet jibbilanċjaw lilhom infushom u għaldaqstant nemmen jiġifieri li fil-verità ma sewwiex il-logħba ma plejer bħal Rashford irnexxielu ovvjament kellu ċansi jkollu dak ir-rekord sabiħ li jiskorja f'għaxar partiti konsekuttivi ġewwa Old Trafford, però ma dana il-gowl tiegħu ma ġiex validu, ma baqax validu. Għandna kumment hawnhekk minn James Sajt ukoll fejn qed jgħidilna u Bruno Martinez jew Varane ħaqhom captain in my opinion. Jiena naħseb li huma kollha juru kwalitajiet ta' leaders fihom daw, ġifieri kemm Martinez, kemm Varane, kemm Bruno Fernandes u kemm Casemiro huma bla dubju ħafna options aħjar milli huma Harry Maguire. Ġifieri Harry Maguire biċċa ġast qisu naħseb figurehead jien ma naħsibx li fadallu daqshekk influwenza fit-team. Ovvjament hemm element ta' rispett ukoll, ġifieri dal-coach irid joqgħod attent ukoll li plejer ma jiġix umiljat, ġifieri dik hija xi ħaġa li jara Ten Hag, ġifieri kif jiddilja mal-plejers, però tidher li naħseb dawn huma bla dubju huma plejers iktar influenti minnu, ġifieri u nara ġifieri li ovvjament naħseb ma jdumx, ovvjament naraw fis-sajf naħseb li ma tkunx sorpriża li kieku Harry Maguire iħalli lil Manchester United u naraw naqra kif se jiġi. Naħseb għalissa peress li l-logħob fadlilna naqra logħob ħafna tajt għandna bżonn lil kulħadd fl-iskwadra, ġifieri dis-sena bħalissa ma nagħtix parir li mbiħħat jiena fit-tim tal-United, però fis-sajf ma nkunx sorpriż li naraw
il-Harry Maguire li jħalli lill-Manchester United. Għandha kumment ieħor, naraw kif it-timijiet minn ħata Brady Buġejja, qed naraw kif it-timijiet ta' fuq li qegħdin nikkompetu magħhom il-United qed inkunu attivi fis-suq tat trasferimenti apparti s-City li fil-fema tiegħi skwadra kbir biżżejjed. Taħseb li sal-aħħar ta' dan ix-xahar għandu jiġi acquist midfielder. Il-bieraħ Ten Hag iddeċida li ma tantx iserraħ players mill-ewwel 11. Taqbel forsi ħajserraħ kontra l-Forest. Mal-Forest naħseb importanti ħafna. S'issa ma tantx jidher li l-approach ta' Erik Ten Hag hija li jbiddel ħafna. Ġifieri anke fil-Carabao Cup eżempju, jisu l-Gowler qed jibqa' l-istess, qed jibqa' joħroġ b'tim b'saħħtu. In a way ma nagħtihx tort jiġifieri l-coach għaliex qegħdin pożizzjoni unika li naħseb ilna ma nkunu fiha qegħdin fil-kompetizzjonijiet kollha u naħseb il-Carabao Cup hija opportunità kbira illi nibdew nersqu biex nerbħu l-ewwel unur wara ħafna snin jiġifieri l-aħħar unur li rebħu l-United kienet l-Europa League taħt Jose Mourinho, ġifieri ilna naqra mhux ħażin ma nġommu unur. Tlifna l-final konna kontra l-Europa League, kontra l-Villarreal fl-Europa League, ġifieri kienet xi ħaġa li ddisappuntatna ħafna u naħseb given li għandna tliet b'xejn minn fuq vantaġġ nippretendi ħanilagħbu home, nilagħbu kontra Nottingham Forest u nippretendi li jintużaw iktar players bħal Garnacho eżempju, forsi Pelestri, forsi jilagħb ukoll anke second goaler why not, ġifieri naħseb ħanerġgħu naraw probably nkun sorpriż li jerġa' jilagħb eżempju minn Harry Maguire, ħankunu mingħajr Eriksen, ġifieri hija xi ħaġa li rridu naraw kemm ħajdun barra Eriksen, speċjalment meta ġejjin ħafna logħob issa. Naħseb li jekk hija minor ankle injury, nistennew forsi l-Eriksen forsi jkun barra dawl forsi ġimagħtejn, imma wieħed irid jara l-estent ta' din l-injury, però either or ovvjament importanti kif qegħdin ngħidu l-importanza li tuża l-iskwadra kollha u jiena nippretendi qed nistenna li kontra Nottingham Forest ikun hemm bidliet anke bħal Rashford toqgħod attent dan kemm ħad ilagħbu l-ħin kollu għax ħares qatt tiweġġa' dik il-logħba u mbagħad ġejjin logħbiet wara tan-Nottingham Forest importanti ħafna. Ġifieri għandna logħba kontra l-Crystal Palace home u mbagħad għandna logħba wkoll kontra l-Leeds home ukoll. Mbagħad nerġgħu nilagħbu away u mbagħad ġejjin il-logħbiet kontra l-Barcellona, kontra l-Leicester u nerġgħu kontra l-Barcellona. Ġifieri naħseb il-United għandhom bżonn illi fl-Ewropa speċjalment naħseb mal-Barcellona għalkemm ħad tkun logħba diffiċli, importanti li nagħtu risposta hemmhekk ukoll. Apparti minn hekk issa nkomplu nħarsu l quddiem ovvjament għal dawn il-logħbiet li ġejjin, ġifieri nżommu saqajna mal-art komparat mal-logħbiet ġifieri li rajna kontra l-Arsenal u kontra Crystal Palace. Ovvjament rajna improvement, però ovvjament ittara li ma kinux l-istess timijiet, ġifieri kienet mistennija, però jiena naħseb illi qegħdin fit-triq tajba. Ġifieri dal-weekend kont sodisfatt ħafna bħala partitarju qegħdin naraw il-konfidenza ġifieri xi ħaġa li Erik Ten Hag qal illi mhuwiex Harry Potter dan m'għandux xi magic wand, però li rnexxielu jagħmel huwa li jdaħħal il-konfidenza fit-tim. Ġifieri fejn qabel qisu kien hemm fear of playing football, issa il-United qegħdin tim totalment differenti. Ġifieri daħlet il-konfidenza, naħseb hemm ħafna trust bejn il-plejers ukoll, hemm dak l-ispirtu ta' tim. U naħseb li hija impressjonanti li rnexxielu jagħmilha f'tant qasir żmien. Ġifieri jiena hemmhekk ninżal il-kappell lill-coach bravissimu Erik Ten Hag u għalhekk ninsab ħafna ottimist għall-logħbiet li ġejjin. Għandna kumment ieħor mingħand il-ħabib tagħna Clayton Healy fejn qed jgħidilna Casemiro ma qiegħed ħafna aħjar minn meta kien mar-Real. Clayton, naħseb li tittamel like with like ukoll, naħseb ġifieri għalkemm għandna players ħafna tajbin il-United, meta tkun tikkumparu ma tar-Real,
Forsi naħseb ir-Real għandhom naqra players forsi f'livell naqra aħjar minn tal-United firri kemm bħala rep u forsi għalhekk iħossu qed jieħu iktar responsabilità fit-tim u forsi qed jispikka iktar. Jiena l-istess ġifieri bħalek naħseb illi Casemiro qed jispikka aktar mal-United u kif għadna ġifieri mhux kemm sempliċement fir-role tiegħu ta' holding midfielder imma kemm qed ikun leader effettiv, kemm jidher kuntent għalli bażikament qed iħossu tifel ta' 15-il sena mal-United għandu dak l-entużjażmu u l-United għandna bżonn ħafna players bħal Casemiro. Nittamaw li jibqa' f'din il-forma li hija. Rajnieh kemm kien inħass kontra l-Arsenal, ġifieri jġib player kien mill-ewwel da fis-tim tal-United mhuwiex faċli meta tqis illi ġifieri kultant is-South Amerikani jibagħtu ftit f'Ingilterra, ġifieri rnexxielu jixtret ilja daqshekk qasir żmien u għandu l-aħjar attitudni. Ġifieri meta niftakar konna tlifna dik il-logħba kontra l-Brentford 4-0. Kien hemm min tal-United beda jibża li se jirrifjuta, però għandu l-attitudni qal jien se mmur hemmhekk u se nirranġa l-affarijiet jien. Ġifieri da ġie bl-attitudni li tirranġa lit-tim. U inti trid players ta' dak it-tip bħal kif inhu Martinez, kif inhu Varane, kif inhu Casemiro. U naħseb wara ħafna snin l-United għandhom players bil-karattru li jixraqilna bħala tim. U koll xi ħaġa li ħanżid ukoll mal-lob li ġejjin. Naħseb ukoll dik li forsi fejn nikkritika naqra l-fej. Kont qed nagħmel il-punt kontra meta nilagħbu kontra l-Barcellona se taħbad l-istess, ġifieri t-tieni lek probabbli jekk nagħmluha hopefully nagħmluha mal-Carabao Cup Final u hemmhekk naħseb hemmhekk se jaħbtu flimkien u jaħseb tista' taffettwa ftit ukoll kif nilagħbu mal-Barcellona li hija ħasra għax hija logħba tant prestiġjuża u nisperaw li ma tellifniex mill-focus ukoll fil-Carabao Cup. Plejt inqalilna però nistgħu ngħidu li l-aħħar ħadna ruħ fit-top 4 li jiġu bonus glory Man United. Iva, top 4 jidher qegħdin komdu, ovvjament qegħdin komdi però noqogħdu attenti għax da logħba titlef logħba u tiġi draw u daqshekk jerġa' jinfetaħ kollox. Ġifieri nżommu saqajna mal-art u ma nieħdu xejn for granted għax l-ar ħaġa li sta tagħmel huwa li tieħu l-affarijiet for granted, ġifieri. Imma I am very much looking forward for what's to come. U naħseb ilna ma nkunu f'perjodu hekk u naraw issa l-logħbiet li ġejjin. Kemm l-iskwadra, il-mistoqsija dik kemm l-iskwadra se tiflaħ issa għal dawn il-logħbiet li ġejjin. Ġifieri jien dik l-iktar forsi wari li għandi. Jista' jkollna perjodu fejn konna naqra injuries bħal eżempju qed naraw Eriksen diġà speċi weġġa, kien ħajweġġa Rashford bdejna ħadd ixgħalilna diġà bozza ħamra, ġifieri investimenti f'Jannar ta' workhorse ma milniex, ġifieri dik hija xi ħaġa li issa naraw dan l-istaġun fejn se jħodna. Però rridu nittamaw li ma jkollniex injuries li l-fortuna tiffavurina biex inkunu nistgħu nilqu it-tragwarti kollha tagħna x'hekk ma jkollna ħafna injuries naħseb li t-tim bħalissa kif qiegħed mhuwiex equipped biex javvanza fil-kompetizzjonijiet kollha. Brady Buġejja, Tottenham għamlu rinforzi u Newcastle baqgħu konsistenti. Mhux daqshekk faċli niġu mal-ewwel erba'. Manchester City u Arsenal garantiti top 4 sa issa. Lisandro Martinez fil-midfield ikkonsidraħħa. Naħseb il-Martinez inżommu fejn qiegħed jiena bħal ġifieri naħseb illi d-difiża rnexxielna nieħdu r-ruħ Martinez u Varane u ma tantx inħobb li jsiru dak it-tip ta' tibdiliet meta għandek inti formula li qiegħda taħdem. U naħseb ukoll li ġifieri l-midfield fimni jekk ma jilabx Eriksen jista' jkun forsi jidħol naqra Fred ukoll ma' Casemiro rajnihom jilagħbu flimkien ukoll li Fred ma naħsibx li għadu l-istess plejer li konna naraw mal-United fejn kulħadd qisu riedu jitlaq, issa qed naraw Fred totalment differenti, kif wara kollox konna naraw il-Fred differenti wkoll mat-tim mal-Brażil. Mal-Brażil kellu tendenza li kien ikun ħafna aħjar milli jilgħab mal-United. Ma dik hija xi ħaġa li tagħti mertu l-coach. Il-players qegħdin jiġu kkoċjati tajbin.
fil-United għaliex kulħadd daqqa waħda they raised a level, they raised the gear biex ikunu aħjar qabel kważi qisu bħal virus, isu wieħed jinfetta lil ieħor. Is-sena l-oħra l-United eżempju ma nafx kienx hemm plejer wieħed li sta tgħid li kien tajjeb, li kien konsistenti. Ma tantx iftakar taqta' forsi De Gea li kemm il-darba kemm kien jieħu il-plejer tas-sena, imma ma kienx hemm plejer li tajt wow spikkaw, ġifieri u dik turi li ma jkunux qegħdin ikkoċjati tajbin. Imma bħalissa Erik ten Hag qiegħed jikkowċja lil plejers bl-aħjar mod. Jiena se nagħlaq hawnhekk bib tiegħi. Bħal il-weekend li għadda għat li ġil Maltem dal-weekend kien tajjeb ħafna. Nittama mhux għal kulħadd kien tajjeb, ġifieri kien hemm min ma tantx kellu weekend tajjeb, ma ħanieqaf hemmhekk biex ħanajt għal min qed tirreferi ma dal-futbol, dak is-sabiħ tal-futbol. Ħanifqu għal pawża tar-riklami u wara l-editur tal-Kamra Sportiva ser ikun qed ikellimna fuq il-partita illi l-Inter il-bieraħ labu kontra Cremonese. Insellmilkom u l-lejl it-tajjeb. Grazzi ħbieb. Thank you so much. Mela, nselmilkom, meżis segwaċ tal-Kamra Sportiva, grazzi u koll il-Ġud Kawki tal-kummenti tijaw fuq il-partita bejn Manchester United u Reading li kellna l-bira, ħat pjaċir u koll nisma ħafna li l-Ġud jitkellem, kull ma senajt bissu li jena bdejt nara konta nara bieċit tal-loba, il-bira u him minnom ħares lej l-screen u puntajt lejna unnek kif rajt il-manager tal-Reading. Għet nereferi għal Paulins il-bniedem illi għamil sentejn mal-Inter ta' qalbu u grazzi ta' hekk jina sirt nżomm appuntu fejtħol il-nazzjonal mat-tim Ingliż. Biss, ejħan nitkellmu naqra fuq id-dunkwe il-partita Cremonese Inter li kellna l-bira, Inter li irbaħna 2-1. Qed nitkellem illum għaliex il-bieraħ wara l-logħba ma stajtx inkun disponibbli, niltaqa' naqra ma' ħbib tiegħi wkoll, il-ħajja mhijiex futbol biss u għal daqstant tajt naqra l-ispazju dovut il-sħabi u l-lejla qiegħed magħkom x'kun nista' nitkellem fuq din il-logħba illi rajna l-Inter tagħmel rebħa illi meta tqis x'ġara din il-ġimgħa u x'qiegħed jiġi din il-ġimgħa appuntu hija importanti illa għaliex bis-saħħa tagħha imqansħa kemm ġiet imqansħa ġejna fit-tieni post issa. U kienet rebħa importanti għal diversi fatturi meta tqis il-porkerija li labna mal-Empoli. Darba konna ftit aħjar, imma jiena bħalma dejjem ngħid jiena nippreferi nilab bitqanżieħ u nirbaħ milli nilab tajjeb u nitlef 5-4. Jien ma jinteressanix li nilab tajjeb, jinteressani li nirbaħ. Li jiġi oltre huwa bonus. Xiftit mill-punti li ħadd nota tagħhom il-bieraħ waqt li bħas-soltu kont qiegħed insegwi l-logħba ġewwa l-Inter Club Malta. U kol minn hawnhekk nixtieq insellem lil ħbib tiegħi
sew il-grupp li nkun magħhom kif ukoll il-dirigenti tal-klabb illi miegħu jiena nimmilita. Mela, meta bdejna l-formazzjoni mill-ewwel ma qbilx ma' Inzaghi. Ila li xien ma nistax nifhem kif bejn Gagliardini u Għażlani tibqa' tilab lil dak il-ħmar meta nafu li Gagliardini għal barra u ma tagħtix ċans lil Għażlani illi huwa plejer li meta daħal dejjem dina u li din kienet il-logħba anke fid-dawl tas-sospensjoni ta' Barella li kont tilab lilu tkompli trawmu għax wara kollox dan il-plejer li trid taħdem fil-futur bih u ukoll inkomplu inrawmu il-plejer Albanis li ukoll stennejt li ħajrapu biss lab Gagliardini ngħidu ma kellux xi logħba gravi considering l-iskarsezza tiegħu, però fuq Gagliardini nitkellem naqra iżjed lejn l-aħħar. Logħba li jien ħaġa oħra ma stajtx nifhem għaliex d-darba bdejt bil-punti kritiċi Voldiri biex ma tibdewx tgħidu kemm ħajbda rebda t-tunnel billi rebħu. Punt ieħor illi huwa domanda biex nixxutjaw ma bdejniex nixxutjaw minn barra l-kaxxa dejjem irridu nersqu lejn il-lasta biex nixxutjaw. Meta tqis il-gowl tal-bliħ li għamlu l-Cremonese Bokereke għandek ċans tixxutjaw minn barra l-kaxxa prova. Issa jiġi barra ta' flak imma l-inqas qed tipprova wkoll tixxutjaw minn barra. Ma tgħidx illi m'għandniex plejers illi mhux kapaċi jagħmlu long distance throws. Di Marco pereżempju qed tiġini frasi u kien hemm ħin minnhom illi l-unika plejer illi beda jxuttja kien Dzeko. Dik oħra, għalfejn Dzeko biss. Xi ħaġa oħra li ma tantx daqqit li biss biex niġbdew niġu nara l-punti pożittivi Lautaro Martinez illi u din se tkun tema rikorrenti l-lejla ħankompli ngħidilkom għal żiet il-qudiem ukoll bil-faxxa tal-kaptan fidejh irnexxielu wkoll jiskurja doppjetta l-ewwel gowl grazzi għal xut ta' Dzeko iddevjat minn Karnezekki li mbagħad ġie f'saqaj Lauti u tefaġaw u t-tieni gowl kien gowl ieħor mill-isbaħ tal-Arġentin li iktar ma jgħaddi żmien iktar qiegħed naraw ukoll bħala possibbli leader tat-tim. Ngħidu possibbli leader tat-tim. Fil-fatt hemm Brady Buġejja li minn hawnhekk ukoll nixtieq inselliblu qed jgħidilna li kollox eżaġġina dal-weekend li huwa fatt u fuq Għażlani żgur ħajnata ċans u jaf ikun utli fuq id-domanda l-oħra se nitkellmu dal-waqt. Jiġifieri ma nixtieqx nantiċipa li għandi frasi. Martinez illi kif qed ngħidu huwa l-bniedem li isu ħarridni tas-sitwazzjoni interessa fideh u qed ikun deċiżiv biex ukoll iġib il-punti u l-gols li għandna bżonn biex inkomplu mixin f'dan l-istaġun. Fattur ieħor illi nixtieq nagħti naqra nota Mkhitaryan hija. Jilgħab ħafna lob fuq xulxin u mbagħad il-problema hija li għandna diversi neqsin. Brozovic ma nafx jiena x'sar minnu. L-rajnieħ fil-Qatar ilu ma jilab mal-Inter minn Settembru. Dejjem imweġġa ieħor. Jiġifieri, Lukaku jiena personalment naqbel mat-teżi tal-ġurnalista Mediaset Marco Barzaghi illi nsegwi ta' spiss fejn qal Lukaku biex ikun utli trid tibdih u mhux iddaħħlu fit-tieni taqsima 10 minuti kollox. Jien pereżempju kont nirriskjah il-Lukaku mal-Cremonese nhar is-Sibt għax min hemm jista' jġib il-match practice meta rajnih jibda mill-bidu. Fil-lobiet ta' ħbiberja li kellna f'Diċembru beda jiskurja wkoll ma' Reġġina Skurja u kien effettiv. Iżjed milli minn meta batt il-bigrom u daħħaltu 10 minuti. Mhux qed irenni
il-mod kif qed jilgħab bħalissa l-Belġjan, jiġifieri jien kont nibda Lukaku u kont nagħti turno di ripożo il-Dzeko li da miskin għal staġun ieħor qiegħed ikkaxkar it-tim bil-gols u l-azzjoni li qed jagħmel personalment huwa naħseb l-aħjar plejer tal-istaġun bħalissa jew wieħed mill-aqwa plejers tal-istaġun. Fil-fatt ukoll Brady qed jgħidilna insa l-ħajperformi qabel moġbu jitlaq flokjenkom takkwistaw it-tieni stilla. Imma kif qed ngħidu Lukaku kellu l-injuries u issa tipprova tibdih. Meta daħħal minn fuq il-bank ma tantx rajt effettività minn naħa tarhom, ħanajdu hekk. Nota oħra pożittiva minn din il-logħba iżda din-darba mill-lenti avversarja huwa dan il-famuż gowler Karnezecki li ħalla impressjoni tajba ħafna miegħi. Mnazzar danajt kont intih l-aqwa plejer tal-logħba il għaliex bis-saħħa tiegħu jekk ir-riżultat baqa' 2-1 ġab 2 saves, 3 saves tajbin ħafna illi bis-saħħa ta' dan iż-żagħżugħ ta' 22 sena żamm l-iskor baxx u ninsab ċert li di mhux ħadd tkun l-aħħar darba li ħanisimgħu bih dan il-gowler. Huwa gowler illi dalwaqt se naraw it-timijiet il-kbar imorru għalih għaliex jidher li għandu potenzjal u fil-fema tiegħi ħalla impressjoni tajba ħafna ma' appuntu miegħi matul din il-logħba. Volder bravu Karnezecki, Brady Buġeja qed jerġgħidilna li Dzeko dejjem kien konsistenti fil-goals City, Roma u anke magħna. Alla faċċa ta' min jgħid Dzeko spiċċa għax dika ukoll tajjeb illi nibqa' nfakkarha. Issa x'inhu ġej qudiemna? Ġejja ħbib tiegħi ġimgħa kruċjali għall-andament ta' dan l-istaġun. Ġejja ġimgħa kruċjali. Nhar it-tlieta Koppa Italja, kwarti tal-finali mal-Atalanta f'San Siro. Logħba li ma nistgħux infallu. Il-Koppa Italja hija objettiv staġjonali fid-dawl taċ-ċirkostanzi attwali. Dit-tazza rida nerġa' ma naffordjawx infallu kontra Atalanta li għaddejjin b'forma tajba fil-fatt mit-timijiet ta' żona Champions huma biss li rebħu. Hemm dak Lukman qiegħed jilgħab lob tal-iddemunjati bħalissa li huwa perikolus u mbagħad il-ħadd li ġej fid-9 kwart id-derby li ovvjament jiena fejn jidħol id-derby ma nikkummentax qabel il-logħba. Imma naħseb li anki il-kelma id-derby hija biżżejjed biex turi kemm din hija ġimgħa kruċjali għall-andament tal-istaġun tal-Inter. U xi ħaġa oħra li m'iniex qed nifhem f'dal-parapilja kollu hija u jekk hawn xi supporters tal-Inter nistidilhom illi jikkonfrontawni fuqha daw illi qed jgħidu Inzaghi out. Għaliex Inzaghi out? Bid-difetti kollha li għandu, għax għandu difetti għara taħsbux li m'għandux difetti, imma sa dan it-tant qegħdin it-tieni. Sa dan it-tant reġa' ġiet is-Super Cup. Jiena fil-fema tiegħi bir-riżorsi limitati illi għandu Inzaghi Simone qiegħed jagħmel xogħlu. Issa, ovvjament, li niġu għal-ewwel erba' hija obbligatorja. U fil-fatt jiena ma nafx hekk kettix fil-video tal-Empoli meta qed naħseb ftit jien naħseb li l-kwota li għandna bżonn biex nidħlu Champions League is-sena d-dieħla hija ta' 78 punt. Bħalissa jidhirli illi għandna 40, jiġifieri jagħti jonqos 38 punt ieħor biex nkunu ċerti minn post fiċ-Champions League tas-sena d-dieħla. Fadal għad jagħmel żball Inzaghi biss bid-difetti kollha l-għandu qiegħed it-tieni u qed inġibu riżultati minn hawn jew minn hemm. Ma nistax nifhem il-daw in-nies li jgħidu Inzaghi out. Issa, jekk jiġi Mejju, Alla ħares qatt ma nidħlux
Champions League u nfallu l-Coppa Italja mbagħad forsi nistgħu nitkellmu mod ieħor. Imma so far jiena li nżaqi xogħlu qed jagħmlu. L-aħħar ħaġa illi nixtieq ngħid fuq din il-logħba, forsi huwa jkun hemm mhux se jaqbel miegħi imma ħbib tiegħi li nara il-faxxa tal-kaptan tal-Inter li libsu nies bħal Beppe Bergomi, Giacinto Facchetti, Javier Zanetti, Sandro Mazzola, Alessandro Altobelli, minix qed insemmi il-Toni il-Furnar, jew l-Spiru tal-Ħobs, jew l-Ġakki l-Kaħħal, jew l-Nenu taż-Żibel, 5 li għamlu l-istorja tal-Inter. Li nara dik il-faxxa li libsu dal-5 fuq idejn Roberto Gagliardini, apparti li hija xi ħaġa ngwardabbli, jiddispjaċini ngħid li tikkonferma kemm missejna l-qiegħ. Missejna l-qiegħ. L-iktar plejer skars li hemm fl-iskwadra captain għal 10 minuti tal-Inter. Nista' ngħid li kważi rajt kollox fil-futbol issa li rajt dan ix-xempju u rajt affarijiet fi 30 sena u żjed li nżomm mal-Inter u din nista' nżida mal-kullana ta' xempji li rajna. Biss la qed insemmi l-argument kaptani nistidinkom biex it-tuni ċans minuta kemm nieħu bel ilma. U llum ser jkollna xi ħaġa li hija bħalma meta inti tixxi CD jew tixxi album u jkollok bonus track. Il għaliex wara din il-waqfa qasira li ser nagħmlu fejn tkellimna fuq Cremonese Inter, għandi balla fuq l-istonku li nixtieq noħroġ. Probabbli ġa tafu fuq is-se nitkellem, imma ejja nagħmlu din il-waqfa. Tuni ċans nieħu tat-silma, ħalli niġi u dak li għandix nizvogaħ. Dal-waqt ma'kom ħbieb. Mela, naħba lura għat-tieni parti tal-interventi tiegħi fil-programm Migżum tal-lejla u kif diġà rajtu fuq it-titlu ser nitkellem fuq l-aħbar tal-ġimgħa fil-kamp interista. U kifet fit-titlu wedid imsarfa fit-tradimenti. Kif qal tajjeb Netanji l-paċ li fil-fattuża l-kelma adattata, ma ħanibda ngħid tiegħi l-ewwel. Illa għaliex issa kif kulħadd jaf, Milan Skriniar iffirma mal-Paris Saint-Germain wara li daw komplew ifottu l-futbol, skużawni l-lingwaġġ, bil-paga li joffrewlu l-Skriniar 9 miljuni għal 5 snin u 25 miljun sajningom fi. Da Volderma li jiffirma fil-kont tal-bank se jitlu 25 miljun. Mind you, ma ntiħx tort jitlaqta jara dik il-paga, imma
Issa ħanajt ħaġa oħra ta' għaddina biż-żmien u kif għaddina biż-żmien. Għax da baqa' ma qal xejn. Iffirma fis-sajf u l-Wiġvili jiġi jgħid f'intervista fis-Settembru li għadda meta Barzaghi ta' Mediaset għallu se tagħmel fil-futur. Għallu is-supporters jafu x'insarraf u jafu kemm għalija x'aġon those lines tiswa il-flok interesta tiswa sabiħ sur Skriniar. Int għamilt qatt ta' tradiment. Meta saħansitra tajnik il-faxxa tal-kaptan. Tradiment, it-tradejtna, d-dejtna biż-żmien. Ma ttunix tort illi nkun muġuħ, jien li kont fost il-ħafna, li kont naħlef bi-Skriniar u kont nemmen li se jiffirma. Għax kont naf kemm kellu għal-qalbu il-kawża interesta. Mux tab xej beda jaħrabna meta ġi Malta. Għax issa u kol ħanħanajda l-estu għax Voldiri se jkun parti minn video zvok. U fil-fat qed nara diversi kummenti ta' Nathaniel Paċ. Voldiri, jiena Nathaniel lilu, mux lilu mbrajt, miegħu irrabjat u delus. Imma il-Paris Saint-Germain u l-ħnizrijiet tagħhom u t-tapping tagħhom dawk li għandhom il-ħsara. Nerġa' ngħidilkom jiena nifhmu ta' għax li mara l-paga bi-Skriniar kellu għażla biex inkunu ċerti li qed ngħidu d-diskors sew, da kellu għażla bejn forsi jirbaħ inqas tazzi, ikollu inqas flus, imma jkollu l-imħabba u r-rispett minant is-supporters tal-Inter illi aħna l-Skriniar dejjem żammejni hekk, dejjem żammejni fuq l-idejn u dejjem żammejni ta' Alla. U l-ewwel wieħed jien kont niġġieled biex naraħ kaptin. Għax kont ċert li kellu biex jimxi fuq il-passi ta' Bergomi u ta' Zanetti u ta' Facchetti. Fin-naħa l-oħra kellu għażla illi jaqla żjed flus, b'ċans li jirbaħ żjed tazzi, l-opportunità li jilab ma' Messi u ma' Mbappé, imma li se jsir plejer komuni, one-off. U bilħaq, għax issa tiġi domanda oħra, possibbli Hakimi ma kellmux. Għax Hakimi stess li marma l-Paris Saint-Germain lest jaqtavina biex jerġa' jiġi lura magħna, possibbli ma għallux. Min issa niġġudika l-aħħar logħba tal-Empoli ta' jiena ma nafx nagħmel apposta ma m'għamilx apposta, imma kif spiċċat l-istorja. Kif spiċċat l-istorja turi li u toqgħodux twaħlu fis-soċjetà tefatu fil-merkato. All right, jiena taf x'naf ngħid, naf li ħammuna qalura fi żmien ta' għax forsi ħafna minnkom insew, all right, imma jiena niftakar fis-sajf tal-2001, ħbib tiegħi. Okay? Meta l-Inter u r-Real Madrid kienu diġà ftehmu fuq it-trasferiment ta' Javier Zanetti. Javier Zanetti sejjaħ konferenza stampa u qudiem sala mimlija ġurnalisti f'Appjano Ġentili għallhom grazzi Real Madrid, imma jiena rrid nibqgħu għax jien mal-Inter rrid nirbaħ, dawk huma l-veru rġiel u trasferiment waqa' u Zanetti baqa' magħna u kulħadd jaf x'sar. Sar kaptan, sar bandiera u sar leġġenda. Mela Skriniar kien miftijem mill-Lulju li se jitlaq u toqgħodux tgħidu għax is-soċjetà poġġetu fil-merkato kieku rid se taqallhom lejna rrid nibqgħu. Naf li s-sitwazzjoni tal-Inter hija sitwazzjoni fej
edin f'sitwazzjoni fallimentari u naf li għandna klab u għandna president midjun, imma ċertu elementi u ċertu valuri sfortunatament ma jeżistux. Nies bħal dan, ma nafx jekk intomx qegħdin tarawh. Dan nies bħal dan u nies bħal dan sfortunatament fil-futbol ma fadalx. U bħal dawk it-tlieta l-Inter mhux se jkollna. Għax forsi aħna kien hemm min qal ukoll hemm bżonn nitwaqfu l-mentalità tar-romantiċiżmu li hemm fil-futbol. Għax il-futbol huwa veru flus, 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 flus sar. Bħal kollox ta' fid-dinja, imma ċertu valuri bħal ma kellhom dawk it-tlieta li joretkom ir-ritratti tagħhom minn tista' ssib ta'. U ma dawk il-valuri li jmexxuk il-qudiem fil-futbol u li ġaluk tkun irrispettat. Il-valuri tal-lealtà, u il-valuri tal-ġentlomerija u l-valuri tal-rispett. U hemm eżempji oħra ta' ftimijiet oħra għax jekk l-Inter għandna l-dawk it-tlieta li jorejtkom. Sewwa il-Milan għandhom il-Maldini, il-Juventus għandhom il-Del Piero, sansitra niżel Serje B ta' ċampjon tad-dinja u Buffon u Camoranesi biex tara l-ġentlomerija. L-Ingilterra hemm kemm trid, John Terry, Steven Gerrard, ieħor illi Liverpool u Chelsea kienu ftehmu fit-trattativa fl-2005 u Gerrard qallhom le. Jiena rrid nibqgħu. United, Gary Neville, Giggs, Scholes. Arsenal, Tony Adams. X'dawk li qed jiġuni f'rasi, mela m'hemmx eżempji ta' ġentlomerija u ta' rispett. X'ma nkunux irrabjat is-supporters. Eżatt kif qed tgħid intrudi, kellu ċans isir leġġenda interista ma qelibilna ma' dawk il-merċenarji. Jien minix irrabjat, ħbib tiegħi, imma muġuħ. Għax il-fiduċja li jurejt ġejt it-tradut. Huwa minnu wkoll illi il-plejers imorru imma aħna nibqgħu. U aħna l-unika allegazzjoni li għandna hija dik l-arma li tinġib fuq il-flok. Iva, ekku. U biex nkompli fuq id-domanda li għadda Brady buġja fuq is-suq ta' trasferimenti, ma tantx hemm affarijiet żbieħ xi ngħidu, sakemm jew jitneħħew ir-restrizzjonijiet miċ-Ċina, jew inkella il-klabb jinbih. U l-biża' tiegħi l-Skriniar se jkun it-top player li ħajtlaqna f'Jannar, f'Ġunju jitlaq top player ieħor, u jekk minn dak il-flus inġibu 100 miljun, dawk il-100 miljun mhux se jiġu investiti fis-suq għax iridu jmorru biex jinqatgħu id-djun. Id-djun. Ġifieri is-sitwazzjoni mhijiex sabiħa fejn jidħlu suq ta' trasferimenti għall-Inter. Biss biex nerġa' niġi lura għas-suġġett jew jekk jiġu xi free transfers jew loans illi ma tantx tista' tikkompeti bihom. Biss biex nerġa' niġi għas-suġġett jiddispjaċini illi ġara li ġara u se nagħlaq b'messaġġ żgħir. Il-programm tal-lejla Sur Skriniar. Jiena m'iniex ħanagħmel bħal ħafna supporters tal-Inter illi jgħidu nirra tikser saqajk. Mur, inta mill-tasla. Istħi li għaddejtna biż-żmien, speċjalment il-min bħali kellu fiduċja fik, istħi. Nerġa' ngħidlek. Inti kellek għażla għamilta. Mur lej Pariġi, mur aqla l-paga, mur ma' Messi, mur ma' Mbappé, ma jimpurtax. Imma kun naf li hemmhekk insa tkun plejer komuni. U insa tkun il-plejer maħbub li kont se tkun kieku bqajt magħna. Binqas paga imma biktar dinjità, speċjalment dik il-faxxa tal-kaptin.
l-bist meta tkun ġata fl se tħallina. Alright? Pero jina ħaġa nawguralek għal-kem naf li din mis-se tiġri għax fi Franza ser tkun qed tilab waħdek. U skużawnek se nkun tikkanti sportiv, pero jina nawguralek sur skrinjar illi ġo Pariġi ma tirbaħ xejn. Mowrilak ma Messi u Mbappé. Pero nawguralek li ma tirbaħ xejn. Għalix it-trarejtna, moraj Pariġi. Nawguralek li ma tirbaħ xejn imma. U għat jieġi żmien fej se tibki u se tgħid xi żball għamilt li mort Pariġi. Imma dak iż-żmien mbagħad ikun troppo tardi biex tiġi lura għax once li tħallina jekk jista' jkun il-lejla dak il-bib ta' pjano ġentili għalik se jingħalaq u mhux se jerġa' jinfetaħ. Mela, jiena wara dak l-żvog ser naqaf hawnhekk, grazzi lilkom li segwejtuna, grazzi wkoll l-isponsor ta' dan il-programm li huwa The Barber Room ta' raħal ġdid inħeġġixkom ukoll biex tużaw is-servizzi tagħhom għax indirettament tkunu qegħdin tgħinu wkoll l-istazzjon tagħna. Infakrukom ukoll li dan il-video u ftit ieħor sar ikun qiegħed fuq is-sit uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant tidħlu hemm, subscribe, il-lajkjaw il-video u wkoll araw il-programmi l-oħra kollha li ikollna ta' ripetizzjoni mill-programmi kollha li nkunu xandarna, jiġifieri issibuhom hemmhekk. Għada Mixzone jirritorna fid-9, biss għada ma tantx ħataraw uċuħ ta' tbissim u uċuħ ta' kuntentezza li għada ser ikollna l-analiżi tal-logħbiet Brighton Liverpool, Juventus Monza u Milan Sassuolo. Iċ-ċomba u Mark il-videos diġà bagħtuhom għax naf li qegħdin tistennewhom. Voldieri, wieħed depressed ħafna, l-ieħor indannat ħafna u l-Kopajt illi sparixxa mix-xena. Kopajt jekk forsi qed tismana, għatina sinjal li għadek ħaj u qed nistennew il-video tiegħek ukoll. Mil-bqija fuq dika ħanejdu kitton daqsxejn ngħidu niggisnihom naqra. Insomma ċertu nisħaqhom wara li nikżu li ma insomma dak sabiħ ta' dawn il-programmi naqdising bejn il-ħbieb ma jonqos. Jiena narakom it-tlieta wara l-logħba Inter-Atalanta biss biex nkunu ċari minn issa jekk il-logħba taqbes id-90 minuta u mbagħad il-video awtomatikament joħroġ l-erba' xi mbagħad it-tlieta tispiċċa l-logħba f'nofs il-lejl u mbagħad tispiċċa mit-tlieta wieħed irid iqum kmini għax-xogħol ma tkunx daqshekk ħin illi nxandru live. Però jekk il-logħba tispiċċa fid-90 minuta noħorġu wara l-logħba eżatt, jekk il-logħba tispiċċa bil-ħin barrani jew bil-penalties, il-video awtomatikament joħroġ l-erba' flaxija. Mela, appuntament għal għada l-programm Mixzone ma' Jude, anzi mhux ma' Jude, ma' l-Kopajt, ma' Mark u ma' ċomba. Il-lejl tajjeb, ħodu ħsieb u sempre forza Inter.